Nhar is-16 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet, Hena Kakija ta' 17-il sena ingħatat l-aħbar li għandha marda rari fid-dem, lepalistic anemia, u li għalhekk hija għandha bżonn trapjant tal-modullum li għalih trid titla' l-Ingilterra. Hena, Sharon, spjegatilna kif ħut it-tfajla għamlu testijiet biex jaraw u miex eleġibli li jkunu huma li jgħinu lill-oħtom, iżda ċelluli ma qablux. Hena ila 5 xhur torqod u tqum l-isptar tistenna li ssib donatur għalija minn madwar id-dinja. Il-ġimgħa l-oħra Hena ingħatat aħbar li kienet ila tistenna, iżda spiċċat ferħa bla temma. Konna ferħanin li ġifieri għax il-ġimgħa l-oħra sibna li l-għada stess u mbagħad ġara li ġew jgħidulna li biex l-insew kollox tipu. Ma tistax titla l-Ingilterra Hena. L-imxija tal-coronavirus tfisser li Hena ma tistax titla l-Ingilterra u tagħmel it-trapjant. Peress li għandi l-immune system baxxa, l-ħares qatt jaqbadni l-virus, fimt? Jiena għandi riskju kbir li mmutu. Mhux riskju mhux żgur, m'għandix ċelluli biotiċi billu. Sa dan it-tant it-tobba Maltin se jkunu qed jibdew trattament artifiċjali fuq Hena. Dan se jingħatala sakemm il-pandemija tkun ikkontrollata u Hena tkun tista' ssiefer l-Ingilterra għat-trapjant li salvala ħajjitha. Hena u Sharon appellaw lil dawk kollha li jħossuhom f'saħħithom biex xorta waħda joqogħdu attenti u jsegwu kull appell li jingħata mill-awtoritajiet tas-saħħa. Kunu iktar attenti, ma noqogħdux Noħduha for granted u għax dana forsi jekk taqbadni jiena ma jiġri li xejn u forsi hemm nies iktar vulnerabbli nieħdu naqra responsabbilta. Mhux jien biss sedha dal-istat ukoll. Jiġifieri għal ħadd ieħor hu. Nieħdu naqra iktar responsabbilta għal ħadd ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.